Il-ħadd tas-16 il-ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 6, versi minn 30 sa 34. L-apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom: ejjew miegħi intom biss waħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u lanqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dgħajsa weħedhom lejn post imwarrab. Imma n-nies rawhom sejrin, kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lem bil-mixi, nies mill-bliet kollha, u waslu qabilhom. X'kien niżel l-art mid-dgħajsa, ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom, għax kienu qishom naċ bla ma għandhom raj, u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'jgħidilna il-mudell tar-raj dwar il-mod kif Alla jieħu ħsiebna? Ix-xogħol tar-raj kien wieħed mill-eqdem xogħlijiet li wieħed seta' jkollu f'Iżrael, anki qabel dak tal-bdiewa, minħabba li l-poplu magħżul kien dejjem jivvjaġġa minn post tal-ieħor, jgħix fit-tinet u jmexxi l-merħliet minn mera għall-oħra. Li wieħed jieħu ħsieb in-naċ ma kienx xogħol faċli. Hemm bżonn li tkun taf tajjeb x'għandek tagħmel u tkun kuraġġuż. Il-merħliet kienu kbar, eluf u anki għaxriet ta' eluf ta' naċ. Kienu jqattaw il-parti l-kbira tas-sena fil-beraħ. Biex tindukrom kien meħtieġ ħafna attenzjoni u kura. Naċ li kienu joħorġu l-barra mill-merħla kellhom jiġu infittxija biex jinġabru lura mir-raj. Peress li l-klieb selvaġġi, l-pup u anki l-ors kienu komuni u jieklu n-naċ, ir-rajja ħafna drabi kellhom jissiltu ma' dawn il-bejjem feroċi u perikolużi. Ir-raj kellu letteralment ipoġġi l-ħajja tiegħu fil-periklu biex jiddefendi lin-naċ. Ir-rajja kienu jbidlu xulxin bil-lejl biex dejjem ikun hemm xi ħadd għassa jipproteġi n-naċ minn min seta' jattakkhom. In-naċ u r-rajja tagħhom kienu jgħixu kontinwament flimkien. Il-ħajja tagħhom kienet tant maquda b'mod intimu li n-naċ individwali, anki jekk jitħallat ma' merħliet oħra, seta' jaraf il-vuċi tar-raj tiegħu u jmur ħdejh meta dan kien isejjaħlu bismu. Il-Testament il-qadim jitkellem spiss fuq Alla bħala r-raj tal-poplu tiegħu Israel. F'Salm 23, vers 1 insibu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jnoqosni. U f'Salm 80, vers 1 insibu: o raj ta' Israel għati widen, int li tmexxi bħal merħla lil Ġuseppi. F'Salm 100, vers 3 insibu: aħna l-poplu tal-mulej u n-naċ tal-merħla tiegħu. Il-Messija jidher ukoll bħala r-raj tal-poplu ta' Alla. F'Iżajija kapitlu 40, vers 11 insibu: bħal raj li jitma' l-merħla tiegħu, fidrijaw jerfaħħhom. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li hu kien ir-raj it-tajjeb li kien lest li jħalli ħajtu għan-naċ tiegħu. Dan insibuh f'Mattew kapitlu 18, vers 12, f'Luqa kapitlu 15, vers 4 u fi Ġwanni kapitlu 10.
Meta ra il-folla tan-nies fil-bżonn tal-protezzjoni u l-kura, Ġesu ħassu mqanqal biex iwieġeb għal dan il-bżonn tagħhom b'attenzjoni kollha mħabba u ħniena. Imħabbtu kienet imħabba personali għal kull persuna li kienet tirrikorri għandu bil-bżonnijiet tagħha. Pietru l-Apostlu sejjaħ lil Ġesu bħala r-raj u l-assis ta' ruħna fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 2 vers 25. Inti għaddoqt il-paċi u s-sigurtà ta' ħajja taħt il-ħarsien ta' Ġesu, ir-raj tajjeb. Fil-persuna ta' Ġesu naraw il-mod kif Alla iħarisna u jieħu ħsiebna. Viġilanza, bil-paċenzja, b'imħabba u bożza kbira. Fil-battalja tagħna kontra d-dnub u l-ħażen, Ġesu huwa dejjem lest li joffri l-għajnuna, il-qawwa u r-refuġju tiegħu. Inti dejjem tafda fil-grazzja u l-għajnuna tiegħu. Mulej, inti tħarisna u tipproteġina minn kull ħażen. Għenna nintrabtu dejjem iżjed mal-kelma tiegħek u nafdaw fil-għajnuna tiegħek f'kull ċirkustanza li ngħaddu minna. Amen. Li dejjem insib il-mistrieħ u l-ħarsien fil-preżenza tiegħek. Amen.